Mozzjoni prematura u bla użu. Hekk il-Partit Laburista iddeskriva mozzjoni u konferenza tal-Partit Nazzjonalista dwar l-Università Amerikana f'Malta. Fil-mozzjoni tagħhom il-Partit Nazzjonalista qalu li l-art taż-żonqor li se tintuża għall-American University of Malta għandha tittieħed lura għaliex qalu li l-miri fin-numru ta' studenti għadhom ma ntlaħqux. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista spjega li qabel ma aġġel jodos fin-negattività fl-ewwel jum tax-xogħol tas-sena l-ġdida kien ikun aħjar li d-deputat Carol Aquilina u l-fazzjoni li qed jirrappreżenta jiftakru kif l-aħħar xhur il-Gvern indika iktar minn darba li x-xogħol fuq il-kampus taż-Żonqor għandu jibda meta l-kampus ta' Bormla ikun qed iservi l-iskop tiegħu u jkun hemm bżonn espansjoni. Kampus ta' Bormla li qed jara l-baċir numru 1 ikun irrestawrat u jingħata l-ħajja. Dan ifisser li l-Gvern diġà ta' direzzjoni li ż-Żonqor jintuża biss la darba l-proġett ikun qed jikber kif imwiet u għall-iskopijiet edukattivi li hemm fil-ftehim li kien approvat mill-Parlament. Ftehim li għaldaqstant jagħmel il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni waħda prematura u bla użu. Il-Partit Laburista spjega li l-Università Amerikana għaddiet minn proċess metikolus u jibes ħafna biex ingħatat il-liċenzja ta' università f'pajjiżna u l-istudji kollha jindikaw li dan il-proġett għandu jkun suċċess. Għaldaqstant innota kif huwa ċar li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għadha hijacked minn elementi negattivi, forzi li jippruvaw jaqbdu ma' interpretazzjonijiet ta' stqarrijiet li qed jittieħdu barra l-kuntest biex ikomplu jiġġieldu l-istess aġenda negattiva ta' Simon Busuttil. L-istqarrija tal-Partit Laburista temmet tgħid li hija ħasra li għal darb'oħra qegħdin naraw oppożizzjoni li l-uniku skop tagħha u li tfixkel l-investiment u mhux tieħu l-attitudni li tgħin u tħeġġeġ proġett li minnu se jgawdi n-nofsinhar tal-pajjiż.